dawn huma ħutna u mhix inqas minna. Bħalna inħelsu mixkiel tal-ħajja u taż-żmien. Obejjem maħbubin u ġenerużi tagħna li mingħajrkom ħajjitna kienet tkun tant ħarxa. Intom timraw fil-għafja mbirka fuq tat-tielet. Intom li kontu tipprovdulna inroddulkom kull ġieħ u ħajr. It-tħarbit li seħitkom ma damx ma laqat il-maħbubin tagħna u huma wkoll kellhom jitilqu minn fostna għal tat-tieni. U meta dawk fuq tal-ewwel intlaqtu, tal-ewwel sar tat-tieni, u tat-tieni sar tat-tielet, u tat-tielet sar tal-ewwel, flimkien u mifrudin, fiċ-ċpar tant ċar. Il-palk tħejjar lina l-fawsti biex nimxu l-qudiem fil-ħemda. L-ikbar rigal tal-ġerħa mdemmija u Beck beda ċiklu. Ġerħa tnixxi, sema aħmar dem, ir-re marit l-art mejta. Il-lejl kiesaħ il-jum baskat. Meta l-ġerħa tfiq, iċ-ċirku jinkisser, tinqasam il-ġerħa, iċ-ċirku jfiq. Gżira waħda wieqfa, gżira waħda mħarbta, gżira waħda weħda. Tifla minnhom qajma, l-oħra rieqda, ir-re marit, ir-re miġnun, fuq tat-tieni, fuq tat-tielet.